Qudiemi bħalissa għandi dawn il-kodba illi għalaw kontroversja kbira fuq jekk għandhom xi tqasmu f'idejn it-tfal jew le. Ħafna nies ħarġu kontra l-kodba mingħajr ma jafux fihom. U għalhekk jien qed naqrom il-kodba biex nhar il-ġimgħa f'Xarbank inkun nista' ngħidilkom x'fihom. Dawn il-kodba ma jgħidulekx kif għandek tkun jew kif għandek iġġib ruħek fis-soċjetà. Ma jgħidulekx tagħmel, dawn il-kodba jgħidulek li fis-soċjetà fid-dinja hemm nies differenti u li jekk inti qed tħossok differenti, dik mhix problema, toqgħodx tinkwieta hemm nies bħalek u dik mhix problema. Li jekk inti għandek xi ħadd fil-familja jew ħabib tiegħek li huwa differenti, dik mhix problema lanqas, dik hija xi ħaġa normali. Pereżempju għandi dal-ktieb li jismu The Family Book li kull ma jgħidlek hu fid-dinja hawn familji differenti, familji li għandhom ġenitur wieħed, familji li għandhom żewġ ġenituri, familji li jħobbu jgħixu fl-indafa, familji jħobbu jgħixu f'iktar imbarazz, familji li huma kwieti, familji huma naqra aktar imqarbin. Ma jgħidlek illi ma jimportax għax inti tgħix familji differenti, l-importanti li kull familja tħobb xulxin u li kull familja tista' tgħin il-familja oħra ikunu b'saħħithom. Ktieb ieħor jgħid l-istorja li jisimha This is a Duckling. Din hija storja ta' familja ta' papri illi papru minnhom li huwa tifel iħossu ftit effeminat. Ħafna minn sħabu inkluż missieru jibda jgħidulu sisi u l-istorja sal-aħħar tgħidlek illi mhux problema li tkun sisi jekk inti xi ħadd jgħidlek sisi jew qed tħossok sisi dik mhix problema, dik hija xi ħaġa li teżisti bħalek hawn nies oħra fid-dinja u m'għandekx għax tinkwieta u m'għandekx għax tħarbatlek ħaddek. Jiena nkompli nagħtikom aktar informazzjoni fuq x'fihom dawn il-kodba nhar il-ġimgħa f'Xarabak.